Il-Partit Nazzjonalista ma jitlifx okkażjoni biex jattakka l-Gvern, bl-aħħar waħda tkun l-użu ta' mediċina fit-taqsima tal-kura intensiva. Użu ta' mediċina li kienet skaduta, iżda li l-konsulent mediku iddeċieda li kellha tintuża. Xi ħaġa li waslet biex il-Ministeru tas-Saħħa ħatar investigazzjoni biex janalizza l-każ. Iżda minkejja li sejjaħ konferenza biex jattakka lill-Gvern, il-Partit Nazzjonalista kellu jammetti li kien il-konsulent mediku li ħad deċiżjoni f'dan il-każ. Il-konsulent irid jiddeċidi li għandu jagħti t-tamiflu. Il-kandidat Mario Rizzonaudi kienet jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet mal-kellim tal-Partit Nazzjonalista għas-Saħħa Claudette Buttigieg li għal ħafna drabi taċ tifhem li l-problema il-investigazzjoni u mhux l-użu tal-mediċina. Fil-fatt ma ċaħditx li fiż-żmien li ħadmet mal-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ġraw. Li ma ġratx kienet l-investigazzjoni. Taf tgħid li jekk taħt Joe Cassar naf li inti kont waħda mill-impjegati tiegħu għadd ġara każ simili fejn kien hemm mediċina skaduta u ngħatat il-pazjenti? Żgur li ma kienx hemm każ ta' inkjesti ta' dan it-tip. Sakemm kont hemmhekk jiena qatt ma kien hemm inkjesta ta' dan.